Don Matteo Balzano kien daħal fis-seminarju 15-il sena ilu meta kellu 20 sena wara li kien studja bħala espert tal-aeronautika u ġie ordnat saċerdot fl-2017. Is-sibt filgħodu Don Matteo ma tfaċċax biex iqaddes il-qudiesa u wara li xi parruċċani bdew iċemplulu marru fl-appartament li kien jgħix fih biswit l-oratorju u sabu li kien neħħa ħajtu. Dan wassal għal xokk kbir l-ewwel qabel kollox mal-parruċċani li fost affarijiet oħra qalu li lejlit mewtu kien għadu kemm organizzat tombla bris il-Knisja u Djoċesi ta' Novara. Xokk u dispjaċir li inxteret anke fost saċerdoti u nies oħra qrib tal-Knisja f'Malta. Dun Jean-Claude Schembri, prinċipal tas-Seminarju Minuri fir-Rabat, qal li kultant ma jkollniex idea minn xi ikunu għaddejjin l-iktar nies viċin tagħna. Naturalment l-ewwel feeling ikun feeling ta' xokk. Anke għaliex għalkemm ma nafux il-Don Matteo qatt ma kellimtu, imma il-fatt li hu saċerdot bħalma jien saċerdot isek tħoss għalih, aħna ngħidu aħwa fis-saċerdozju, allura wieħed iħoss mal-ieħor. U anke għaliex kultant ngħaddu minna anke aħna bħala saċerdoti li tinduna lil persuna li hemm quddiemek għaliex tara il-kullar, tara l-apparenza tal-qassis, forsi kultant ikun hemm l-idea li l-qassis huwa immjun forsi minn dawn l-affarijiet. Meta l-qassis huwa bniedem huwa uman bħal kulħadd u l-istruggles mentali, psikoloġiċi, emottivi, kollha fiżiċi kultant jgħaddi minnhom bħal kull bniedem ieħor. Ovvjament l-istorja ta' Don Matteo tfakkarna li kull persuna għandha il-limiti tagħha, kull persuna tista' tgħaddi minn momenti diffiċli wkoll. L-istess kliem dwew fost il-psikologu Dr. Nicholas Briffa li qal li aħna l-koll umani, irrispettivament mill-kariga jew ir-rwol tagħna u appella lil komunitajiet u s-soċjetà biex jimpurtom minn ħadd ieħor. Kull persuna jista' jkun vulnerabbli. Jifri kull persuna materjali, il-kariga li okkupa, ix-xogħol li jagħmel, il-kwalifiċi li għandu, il-klassi soċjali li ġej minna, is-saħħa tal-kont bankarju tiegħu, kulħadd jista' jesperjenza sens ta' vulnerabilità fil-ħajja tiegħu. U allura jiena minn hawnhekk nappella n-nies hemm barra ejja nkunu ġentili ma' xulxin u ejja ma niddejqux nagħmlu id-domandi li iżjed skomdi lill-persuna. Dawn mhumiex domandi invażivi bħal ngħidu aħna imminti fil-ħajja. Kuntent, qed narak differenti dan l-aħħar, ejja ħmorru ngħidu kelma. Dr. Briffa qal li dawn huma mistoqsijiet li jistgħu jgħinu u jsalvaw ħafna nies. Min-naħa tiegħu Dun Jean-Claude Schembri qal ukoll li jifhem li aħbar bħal din tkun fil-moħħ ta' dawk iż-żgħażagħ li għandhom sejħa s-saċerdozju u għalhekk forsi tbeżżagħhom ukoll. Ħeġġeġ biex dawn iż-żgħażagħ jifhmu li s-saħħa mentali hija aspett mill-ħajja ta' kull bniedem, mhux biss ta' saċerdot, u qal li żgur li jekk is-sejħa tkun vera, Alla għandu mod li jgħin lil dawk li deħlin għall pass ta' seminaristi jew ħajja dedikata għal Alla.